Il-budget ta' din is-sena huwa wieħed differenti u qed isir f'ċirkostanzi straordinarji. Allura jeħtieġ soluzzjonijiet li huma differenti minn tas-soltu. Il-Partit Nazzjonalista qed inidi viżjoni li tpoġġi l-bniedem fiċ-ċentru u li barra li ma tħares biss lejn il-bżonnijiet tal-lum, tħares ukoll lejn viżjoni b'saħħitha u tilqa' għall-isfidi tal-futur. Għal dan, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt li ppreżenta lill korpi kostitwiti id-dokument tal-Partit Nazzjonalista ta' qabel il-budget. Fid-dawl tax-xenarju lokali u internazzjonali attwali, il-Partit Nazzjonalista qed jadotta strateġija bbażata fuq żewġ prinċipji bi proposti li appoġġjaw l-ekonomija, in-negozji u l-familji matul dawn iż-żminijiet ta' sfida iżda li ħares ukoll lilin mill-kriżi preżenti. Bernard Grech qal li l-budget ta' din is-sena mhux wieħed normali u dan mhux biss minħabba sitwazzjoni attwali madwar id-dinja, anzi hija wkoll opportunità eċċellenti sabiex nirriflettu u naħsbu mill-ġdid il-mudell ekonomiku attwali tagħna li llum jinsab taħt theddida minħabba l-ħsara kbira r-reputazzjoni kkawżata mill-Gvern Laburista. Nibdew nartikolaw il-viżjoni tagħna għall-għada. L-isfidi li għandna qudiemna llum fil-fatt huma opportunità kbira biex nibnu l-ekonomija ġdida ta' snin li ġejjin. L-ekonomija li nemmen fiha jien huwa hija waħda fejn din taħdem għan-nies u mhux in-nies taħdem għall-ekonomija. U għalhekk li f'dan il-pre-budget nitkellmu dwar il-bżonn ta' master plan għall-ekonomija. Il-kelliem tal-Oppożizzjoni għall-Finanzi Mario De Marco min-naħa tiegħu qal il-prijoritajiet immedjati huma li jiġu sostnuti u salvati l-impjiegi u dħul tan-nies billi tibqa' sostnuta d-domanda fl-ekonomija tagħna filwaqt li tingħata l-appoġġ kollu lin-negozji tagħna matul dan iż-żmien u fit-tibdiliet meħtieġa. Aħna drilna li rridu nagħtu is-sem tagħna, il-kontribut tagħna, il-proposti tagħna ta' ġiex nagħmlu biex 1 insalvaw l-impjiegi, 2 insostnu l-industrija u x-xogħol, 3 inħarsu l-qudiem. F'dan id-dokument, il-Partit Nazzjonalista ppreżenta qafas fit-tul għall-ekonomija ta' pajjiżna bbażat fuq 5 pilastri: id-diversifikazzjoni u trasformazzjoni, id-diġitalizzazzjoni, l-iżvilupp fl-edukazzjoni u t-talent, tiġdid ekoloġiku u tmexxija bħala governanza. Fix-xhur li ġejjin, il-Partit Nazzjonalista se jkun qed jespandi ħafna iktar fuq dawn il-pilastri kif iridu nibdew inħadnu l-futur millum. Id-dokument ta' qabel il-budget fih aktar minn 100 proposta konkreta li huma maqsuma f'6 kategoriji: l-appoġġ għal irkupru ekonomiku, investiment f'setturi ewlenin bħat-turiżmu, il-manifattura, servizzi finanzjarji, kostruzzjoni, agrikoltura, ekonomija kreattiva u l-kultura, il-medja u l-ġurnaliżmu, inħadnu l-futur tal-ekonomija, ekonomija, impjieg ta' kwalità u l-ekonomija inklusiva. Il-proposti tfasslu wara proċess wiesa ta' konsultazzjoni mal-stakeholders kollha, il-korpi kostitwiti u l-istrutturi interni tal-partit.